Wayserv qed tmexxi inizjattiva favur is-saħħa u l-benessiri tal-impjegati tagħhom magħrufa bħala Health Week. Din kienet ukoll diskussjoni ewlenija waqt żjara li għamlet Mart il-Prim Ministru Lidja Bela fil-Wayserv bħala parti mill-attivitajiet ta' Smiles with Miles. Dr. Bela kienet akkumpanjata mill-Ministru għall-Ambjent Aaron Farrugia u l-Kap Eżekuttiv tal-Wayserv Richard Bilocca. Hija inizjattiva sabiħa ħafna illi qiegħda ssir mit-tmexxija tal-Wayserv stess fejn qegħdin jiddedikaw din il-ġimgħa propju għal saħħa tal-ħaddiema tagħhom, fejn qegħdin isiru numru ta' diskussjonijiet dwar kif għandhom jieħdu ħsieb saħħithom kemm fiżikament u anke mentalment. Il-Ministru Farrugia faħħar l-inizjattiva u ringrazzja lil ħaddiema tal-Wayserv għall-ħidma tagħhom f'pajjiżna u semmhom fil-kampanja Smiles with Miles. Huwa ħeġġeġ ukoll biex isiru inizjattivi oħra. Matul iż-żjara akkumpanjata mill-Ministru għall-Ambjent it-Tibdil fil-Klima u l-Ippjanar Aaron Farrugia, Dr. Lidja Bela ltaqat ma' numru ta' impjegati. Dr. Lidja Bela faħret d-inizjattiva u ringrazzjat il-ħaddiema tal-Wayserv tal-ħidma tagħhom f'pajjiżna u tal-għajnuna waqt il-kampanja Smiles with Miles. Din fil-fatt tibni fuq inizjattivi oħra tal-kumpanija, fosthom anke programm ta' appoġġ lill entità nediet aktar kmieni din is-sena b'kollaborazzjoni mal-Caritas. Jagħmlu xogħol siwi ħafna servizz ambjentali importanti għall-pajjiż u żaret ukoll waħda mill-attivitajiet li din nagħmlu għal Health Week fil-kumpless tagħna tal-Wayserv fejn qegħdin inkomplu nħeġġu l-ħaddiema jieħdu ħsieb is-saħħa fiżika u anke s-saħħa mentali tagħhom. Nieħdu pjaċir li jkollna dawn iż-żjarat għax inkomplu nuru l-apprezzament il-ħaddiema għax-xogħol siewi li din joffru lill-pajjiż.